Mela, nkomplu b'aktar mistiedna nfakarkom għal dawk li għadhom kif inaqdu magħna għal donazzjoni ta' 10 euro bris l-istrina minn ħin għal ieħor tkun qed intaraw in-numri anke fuq settijiet ta' televiżjoni tagħkom. U miegħi issa fl-istudio għandi il-membru parlamentari Laburista Ray Abela. Kif aħna? Wara l-offsenar tajjeb lilek telespettaturi u nifirħilkom għal din l-inizjattiva li qed jieħdu dinha kienet ukoll is-sena li għaddiet. U ta' qabel. Kull sena ejja nħeġġu n-nies telespettaturi tawan, speċjalment in-nies li seguna, jiena nappella lill-kostitwenti tiegħi. Mela, hi importanti dawk. Dan huwa l-mument li aħna napprezzaw u intom tapprezzaw dak li aħna nagħmlu magħkom. U aħna napprezzaw billi tagħtu l-ħsieb tagħkom u d-donazzjonijiet tagħkom għal din il-kawża ġusta mhux hekk. Mela, l-ewwel nett irid ngħidlek prosa ta' segwejtek fl-awla. Fil-programm awla. Kien programm tajjeb, ħafna, u anke l-mod kif tkellimt, kliem sempliċi li naħseb iftiehem min-nies. Mhux għax programm tajjeb għax huwa jirrifletti t-teknoloġija u t-teknoloġija innovativa u l-futur fl-umanità u kif ħadd tkun qed tgħin l-AI għax ħafna drabi nitkellmu fuq l-AI, l-artificial intelligence, l-intelligenza artifiċjali. Imma irridu nifhmu x'inhi din l-intelligenza artifiċjali. U meta saqsewni ad hoc fuq l-AI il-programm tad-direzzjoni tagħha, tilhom isma' din hija xi ħaġa li forsi 40 sena ilu George konna nitkellmu fuq l-introduzzjoni tal-computers fid-dinja. U konna ngħidu l-computer ħajju post il-ħaddiem, il-computer ħajju post in-nies. Mhux tal-li ma ħadux, tal-li krea ħafna xogħlijiet u ħafna opportunitajiet fis-setturi kollha tal-ekonomija li llum il-ġurnata ma nistgħux ngħaddu mingħajr computer. U mhux hekk biss, llum il-ġurnata l-computer ġie ridott f'wearables, llum il-ġurnata jkollok arloġġ li tilbsu f'idejk li kollu kollox fih, jiġifieri jkun jaf kemm hemm l-pressjoni, x'eżerċizzji qed tagħmel, ifakkrek fil-mediċina li tittieħu, il-ħin u dal-affarijiet kollha. Mhux hekk biss, illum għandna l-mobile, l-smartphones, it-tablets, ħafna iżjed size ridott mill-computers ta' dak iż-żmien. Naħseb illi ħafna mit-telespettaturi jiftakru wkoll l-introduzzjoni tal-internet fin-1995 daħlet Malta, hekk għattilu, tiftakru 30 sena ilu. Daħlet l-internet, tiftakru 30 sena ilu. X'konna ngħidu fuq l-internet u min jgħid il-millennium bug issa u min għandna dik il-problema u viruses li jitlu fl-lum il-ġurnata tal-internet u l-internet of things, l-affarijiet li jmorru mal-internet, illum il-ġurnata huwa parti minn ħajjitna. Ġifieri nistgħu ngħaddu mingħajr ma jkollna mobile llum il-ġurnata li jikkonnektja mal-ħbieb tagħna, maqrabatna, nista' nimmaġinaj jiena l-lejla nikkomunika m'ommi u nara. U nkunu nistgħu nixxerjaw flimkien mhux biss li nitkellmu fuq it-telefon, imma llum il-ġurnata nixxerjaw il-viżjoni tagħna nfusna fejn qegħdin, xi xtrajna u dal-affarijiet kollha. Ġifieri l-AI ħadd uħodna lej dak. Dak is-soluzzjoni tkoll, tibżawx, ejja ħallu t-teknoloġija tkompli tikber, tkompli timraħ, għax wara kollox hija ta' benefiċċju għas-soċjetà. Ray, kellek żjara wkoll naf li għandek għal qalbek ħafna l-edukazzjoni. U forsi anke għandna xi ritratt tgħidilna naqra. Il-ġimgħa kelli żewġ okkażjonijiet sbieħ ħafna fejn jidħol edukazzjoni. Edukazzjoni hija teknoloġika. Edukazzjoni li hemmhekk dak ir-ritratt qed jesponi fejn jien għamilt żjara ġewwa ċ-ċentru ta' snajja fil-Kunsill Lokali ta' Żurrieq. Qed isiru lezzjonijiet hemmhekk insellem il-Brahim Buġejja, ħabib tiegħi ħafna, illi mort hemmhekk u qed injingħataw lezzjonijiet fuq snajja. Tidħol u ssib dak l-apparat kollu hemmhekk u ssib żgħażagħ illi jmorru hemmhekk interessati hemm mara. Nselmilhom minn hawnhekk, insertaw dak it-tnejn u ma żewġ żgħażagħ minn Birżebbuġa nselmilhom hemm. Nsellem ukoll lil Brahim li b'tant paċenzja u b'tant treqqa jgħallem il-daw it-tfal u jħarreġ il-daw it-tfal fis-snajja. Is-snajja għandna bżonna. Tkellimt ħafna fuqha. Hija, għandna bżonna. Għandna bżonna u parti mill-manifest ħsibna fuqha fil-mittidija tal-Partit Laburista, George,
U grazzi wkoll għall-impenn tal-Prim-Ministru li su ftit ta' ġumatilu semma wkoll l-impenn biex aħna nkomplu mmexxu l qudiem dil-idea biex nibdew nippjanaw il-ftuħ lura tal-iskel ta' snajja tagħna biex ikolna hekk mix ta' ħiliet fost iż-żgħażagħ fost il-ħaddiema ta' pajjiżna biex daw il-ħiliet nkunu nistgħu nużawhom fl-opportunitajiet li pajjiżna qed joħloq. Ġifieri semmejta kemm-il darba. Inizjattiva oħra li kont titkellem fuq għalija edukattiva wkoll. It-tagħlim lit-tfal tagħna, dak il-proġett li jissejjaħ innovazzjoni diġitali għat-tfal li kien matul il-ġimgħa tas-sajf huwa għaddej bħalissa, huwa taħriġ li jibbaża fuq l-innovazzjoni. Ġifieri suġġetti bħal robotika, suġġetti bħal coding, qed tifhem, ġifieri din il-ġimgħa għadna kif kellna f'dan il-weekend il-Playcon ġewwa Taqali, kienet esibizzjoni fuq teknoloġiji ukoll ta' gaming u e-sports u ovvjament ridna li f'dan il-proġett ukoll inqerbu din it-teknoloġija lejn it-tfal u żgħażagħ tagħna, right? U mhux hekk biss, imma l-importanza li nibdew niffidjaw it-tfal tagħna ukoll fuq użu prattiċi ta' kif ħanibdew nimplementaw b'mod prattiku l-AI ċivir l-artificial intelligence fis-setturi kollha, speċjalment f'dawk edukattivi. Allora minn issa irridu nibdew. Għaliex? Irridu nibdew minn issa għaliex? Għax irridu nippjanaw għal ħtiġijiet tal-futur tagħna. Il-pjan tal-gvern miex mill-lum għall-lum jew mill-lum għal-għada. Irridu naħsbu għal-futur tagħna, irridu naħsbu x'jobs ħajġu kreati fis-setturi tal-ekonomija tagħna minn hawn 10 snin oħra, minn hawn 15-il sena oħra. Allora irridu nibdew inċaqalqu s-sistem edukattivi tagħna, il-kurrikula, s-syllabus li t-tfal tagħna jitalmu fl-iskejjel primari u sekondari ħalli jimxu lejn dik id-direzzjoni. Jekk mhux ħanimxu lejn dik id-direzzjoni, jekk mhux ħajkonna innovazzjoni u fl-istess kien sostenibilità ta' dak li qed nagħmlu, ikonna tfal li mhux ħajkunu lesti għall-opportunitajiet tal-futuru. Ekku, u jekk l-edukazzjoni għall-qalbek naf li anke l-anzjani huma għall-qalbek ukoll, għaliex titkellem ħafna fuq l-anzjani, jiena nqalleb il-paġna tiegħek ta' Facebook ukoll. Anke inti tajt courses pereżempju qed issembi internet l-anzjani. Jiena kulħadd tal-qalbi. Naf. Iċ-ċittadini kollha għall-qalbi. Minn jarani jiena nkellem il-kulħadd, ngħin il-kulħadd. U fejn nista' nipprova ngħid. Jien għandi informazzjoni li pereżempju meta tkun il-pjazza taż-żejtun ma nafx kemm id-dun fil-pjazza u minn ġej bil-mobile isma'. Għaliex le, għaliex le. Issa ovvjament jiena napprezza. Jiena jgħidu dak ikun fis-seba' semma ta'. Ekku, jiena fil-għodu jekk ikoll in-nies fi 8, 8 u kwarta fil-għodu s-sib pereżempju nhar ta' ħamis filgħaxija, s-sib pereżempju nagħmel ċert li mmur siegħa qabel apposta nipparkja l-karozza ftit il-bot. U mmur mixja marraħal. Ġifieri dak it-tip immur nixtri il-bans u l-qaq bil-ġunġin fuq mand barbetta fejn ikun hemm in-nies nintaqa' man-nies hekk battarhom u minn meta nidħol l-uffiċċju ikun hemm mhux ħa nagħmel riklami imma ikun hemm tal-pastizzi per kumpanija famuża ma' swieten tal-pastizzi wkoll. Li mmur hemmhekk inkompli man-nies. U il-bottekini tat-te. Wkoll nsellem il-papa u daw il-bottegini tal-ċentru tal-parti tal-Burista tal-Banet u dal. Li dawn uħu pjaċir magħhom. Uħu pjaċir għax tisma' l-esperjenzi tagħhom u jġaluk tifhem aħjar x'in il-politika. U kemm huwa importanti aktar li inti tkun qrib in-nies billi tkun man-nies. Hekk jiena meta George, inti taf bizzeja, tax kamil darba l-tajna unek fuq teknoloġiji n-snin sħax fuq kalamita, taf, ma bdejċ il-bira, jew kemm inni fil-politika. Ma n-nis, jgħalmuk, jena ma konċ graduat fil-politika, ma konċ naf politika xini, għaren, kienu propjament intom n-nis li talmuni xini il-politika. U iktar kemm tintaqa ma n-nis, iktar tkun taf n-nis u l-esiġenzi u l-bżonnijiet tan-nis, u tkun taf il-partikolaritajiet tan-nis. Differenti, il-bżonnijiet tagħhom. U minn hemmhekk tibda tifformala l-ħsibijiet tiegħek li għandek tmexxi politika l-qudiem biex meta nkun fil-grupp parlamentari l-parlament u hekk dejjem tmexxi l-qudiem dak li tkun qed tisma' benefiċċju tan-nies. Għall-membru parlamentari li n-nies qed tintaqa' magħhom u forsi mhux jgħidulek isma' ara tirranġawx
dik il-bizza li tagħmlu dik il-bizza. Imma li inti qed tieqaf, jien naf li ġiet anzjana fuqek u rejta kif jaħdem l-internet, kif jaħdem il-mobile, xebs tista' tniżżel. Ibqa' ċert. Naħseb tgħin anke lill-politiku isma'. Ibqa' ċert illum il-ġurnata m'hijhomx biss diffikultajiet li għandhom x'aqsimu għat-teknoloġija kif tuża l-internet u l-apps u l-mobile, ta' ġifieri llum meta tiltaqa' man-nies il-pjazza, illum jaraw fik persuna l-inti politiku. Meta jaraw persuna l-inti politiku ħajsaqsuk ħafna affarijiet related mal-bżonnijiet tagħhom ta' kuljum, jiġifieri t-toro, il-bankini, il-servizzi soċjali, il-pensjonijiet, kemm ħajżdiedu l-pensjonijiet, iċ-ċekkijiet li ħajrċievu issa, meta ħajrċievuhom jibdew isemmu. Ġifieri dawn huma affarijiet li bħala politiku tkun titkun koerenti magħhom, speċjalment meta ħabbarna l-budget, kulħadd issaqsi fuq dik il-miżura, fuq dik il-miżura, fuq dik il-miżura. Jalla, ovvjament ikollna ċans li nkomplu, ninvestu fin-nies tagħna fil-ġid u noħolqu aktar il-ġid f'dan il-pajjiż għax wara kollox il-ġid dejjem partiti u partiti laburisti u gvernijiet laburisti dejjem mexxaw il quddiem il-ġid komuni fost il-ġenerazzjoni kollha, kemm ikun tfal, żgħażagħ, studenti, anzjani, nisa ta' d-dar, ħaddiema, insomma, l-lum il-ġurnata l-antana għal inkomplu inkabru il-prosperita u l-ġid fost il-poplu tagħna. Grazzi dejjem tmur għal-gvern immexxi minn Roberta Bella bħala Prim Ministru. L-aġenda tiegħu dejjem hekk, ġifieri dejjem forfrant isma' l-importanti li nkomplu ngħinu lil kulħadd. Rej, nisti nkomplu nitkellem miegħek imma l-ħin skada, grazzi ħafna. Najtu isna, sef jenu? Le, mux tajtu. Nispiegaw is. Tispiegaw b'mod li jifmu kullħat, għalix la nifmu jien. M'għandix dubju tal-spettaturi tagħna qegħdin jifmu kos. Saqt inkellem anke fuq regolamenti tal-kontratturi imma ikollna ċans anke li ġimgħa d-dieħla naqbu ftit fuqhom, staħseb. Regolamenti. Nitkellmu għandna bżonn li ninvestu ħafna iżjed fil-ħaddiema, ninvestu fit-taħriġ tal-ħaddiema u iżjed fit-taħriġ u ċ-ċertifikazzjoni ta' ħaddiema, speċjalment ħaddiema barranin. Ħalli jkollna aktar regolamenti u kontroll fuq verament il-ħaddiema li nġibu minn barra jkunu dawk il-ħaddiema li huma kreditati, liċenzjati, ċertifikati, kapaċi. Alright, illi mhux biss jaħdmu fix-xogħol, imma jintegraw fis-soċjetà tagħna, jintegraw billi jitkellmu fil-lingwa tagħna u jikkomunikaw bl-aspettattivi kollha ta' pajjiż Ewropew bħal Malta. Allura importanti ħafna illi din ħaġa nitkellmu fuqha bħallum ġimgħa. Nirringrazzjak. Grazzi lilek. U nirringrazzja tal-ispettaturi bħal dejjem. Għafna fl-imħabbat ħafna. Ekku. Imma ssib il-ħin ukoll li tiġi hawnhekk mal-telespettaturi tagħna u nispjegaw b'mod sempliċi.